kena naslu għal hawnhekk li mmorru nitkellmu mal-medja għax is-sitwazzjoni ġewwa Monte Carmeli fl-opinjoni tagħna hija inkwetanti ħafna. Inkwetati bħala jurien għax hemm il-ħaddiema tagħna involuti u inkwetati wkoll għall-pazjenti ta' Monte Carmeli. Da fil-qosor inti ġo Monte Carmeli jista' jkollok pazjenti li jistgħu jagħmlu ħsara jew lilhom infushom jew lil ħaddieħor. F'dak il-każ jiġi assenjat nurse, qed nispeċifika nurse li joqgħod ma' dal-pazjent biex jara li dalla jweġġenilu nnifsu waqt ta' madwar. Fin-nuqqas ta' nurses dan il-management qed jgħidu mhux jien qed jassenja ħaddiema li huma carers li huma tal-kontrattur qed jipprovdu servizzi għall-istat, però huma carers, jiġri it-training li għandhom kif jaħslu l-pazjent, kif jitimgħu. U m'hemm imkien li dawn jistgħu jagħmlu dan it-tip ta' xogħol, anzi il-management stess qed jammetti ma qed jgħid nisma' aħna nafu li dan mhuwiex xogħolhom, però peress li m'għandix nies m'hemmx nagħmel u kompla għaddej ittihom dan ix-xogħol. Il-German Workers Union kienet ħarġet direttiva f'Marzu biex dawn il-ħaddiema ma jagħmlux da xogħol u r-reazzjoni tal-management kienet li daw il-ħaddiema jispiċċaw medda u jispiċċaw medda imġalin jagħmlu da xogħol u jekk jirrifjutaw li jagħmlu dan ix-xogħol jintbagħtu lura d-dar. Di sitwazzjoni inkwetanti ħafna. Aħna qed ngħidu lis-CEO Stephen Sultana kellimnieh direttament u tlabna diversi affarijiet biex il-problema tiġi solvuta. Tlabna li l-ħaddiema jingħataw it-training meħtieġ biex jagħmlu dan ix-xogħol b'mod temporanju sakemm ikollu nurses biżżejjed. Li ma jagħmluhx li jkunu kostretti jagħmluh u minn dak iż-żmien law jiġri suppost binna fuq il-mejda ma sar xejn u dawn il-ħaddiema għadhom jiġu hemm qabda jagħmlu dan ix-xogħol tal-level 1 consent watch. Apparti li jagħmlu xogħol ta' occupational therapy, kważi kull xogħol jagħmlu barra tagħhom. Dik hija l-ewwel problema li għandna. Tieni problema hija inkwetanti ħafna fejn għandna sitwazzjoni ta' nursing aid, issa nursing aid tal-gvern li dik kellha xi tgħid ma' superjur tagħha, affarijiet normali fuq il-post tax-xogħol, u wara li talbet skuża din spiċċat informatna li din inżammet bħala pazjenta ġewwa l-Isptar Monte Carmeli, pazjenta skont li qed tgħidilna hi kontra l-volontà tagħha, inżammet hemmhekk għal 4 ijiem, ma tistax toħroġ, jieħdu ħsiebha b'mod issa professjonali il-kollegi tagħha li din anke biex tinħasel jitlu magħha għax di spiċċat level 1 consent watch. Spiċċat pazjenta ġo l-istess sala. U din tal-biża, aktar tal-biża, meta l-management iddeċieda jew ittobba xi ħadd inkarigat. Li din waqt li kienet hemmhekk għax huma kienu qed jgħidu di għandha bżonn il-kura, immorru fuqha u jtuha l-karti u jinformawha li jieħdu passi dixxiplinari kontrija ħabba l-argument li kien qabel. Di fenomenali jew kienet persuna li kien ħaqqa tkun pazjenta, għax jekk kienet ħaqqa tkun pazjenta ma kienx fil-kontroll tal-faċilitajiet mentali tagħha, jew setgħu jieħdu dixxilpina kontrija. Hemm rapport tat-tieni psikjatra, li r-rapport tat-tieni psikjatra jgħid li din kienet fil-kapaċitajiet mentali meta seħħ l-inċident u din qed tistaqsi għalfejn inżammet allura kontra l-volontà tagħha. Aħna bħala jurien m'iniex psikjatra intervjunista, m'iniex tabib u qed nitolbu l-Kummissarju tas-Saħħa Mentali biex jinvestiga fuq dan il-każ. U joħroġ ovvjament ittieħdex deċiżjoni sana jew ittieħed deċiżjoni abbużiva. Dik issa nħallu għal minu professjonist. Sanattan din il-persuna għadha mhux taħdem, qiegħda fuq sick leave, il-dipartiment jaf li qiegħda fuq sick leave, tellgħu d-dixxiplina xorta, ma attendiċ qiegħda fuq sick leave, kienu jafu u ddeċidew li jmexxu kontrija, atawa kontrija u qalu l-fatt li di ma attendiċ għax kienet ma tiflaħx, però l-fatt li ma attendiċ ma semmewx għax kienet ma tiflaħx, hija arroganza min-naħa tagħha. Tistgħu temnu li xi ħadd jgħid li għax persuna marit ma jmux għad-disciplina tkun arroganti. Lil minn da qed nappellaw kollu qed niġġieldu fuqha. Irridu naslu, maħniex nieħdu risposti xejn għall-mistoqsijiet tagħna, assolutament le. Issa l-aħħar żvilupp hija li din persuna martant psikjatra ċ-ċertifika li hija kapaċi taħdem, però ovvjament mhux fl-Isptar Monte Carmeli. U dik kull mila titlob għall-aħħar 3 ġimgħat hija li tingħata trasferiment fi sptar ieħor tkun tista' tidħol għax-xogħol.
Risposti xejn u għada sal-lum is-sole breadwinner tal-familja tagħha għada mhix qed taqla x'tiekolli. U di sitwazzjoni importanti ħafna. Ġara darba wasalna saw, ġara darba mornant kull min kienu l-awtoritajiet kollha u ma ħannix risposta, qiegħed nagħmel dal-appell lill-Ministru konċernat u d-Deputat Prim Ministru l-Onorevoli Chris Fern li dejjem sibna soluzzjonijiet fil-passat u ġenwinament nitolbu jintervjeni sabiex din l-inġustizzja ma tibqax tipperpetwa ruha.